Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jitkellem dwar laqa li kellu ma' Muammar Gaddafi 10 ijiem biss qabel ma bdew l-irvellijiet fil-Libja. F'intervista fuq Television Malta Gonzi qal li f'din il-laqa huwa talab lil Gaddafi biex il-Libja tibda tbih il-gass lil Malta bi prezzijiet preferenzjali biex dan imbagħad jintuża l-power station il-ġdida f'Dellimara. Oriġinarjament il-Kabinet kien għażel li din il-power station titħaddem bil-gass u mhux bil-heavy fuel oil. Il-heavy fuel oil huwa l-iktar żejt li jniġġes huwa ogħla mill-gass. L-investiment għall provvista tal-gass iżda tħalla jaqalura biex il-Gvern ma kellux triq oħra li jażel l-impjant li jaħdem bil-heavy fuel oil. Il-Partit Laburista kien fuq quddiem fil-kritika li l-għażla tal-heavy fuel oil kienet l-ar deċiżjoni u li l-Gvern imissu mara l-power station li taħdem bil-gass. Waqt li f'pajjiżna iżda Gonzi njora din il-kritika, fl-istess ħin mingħajr sallum ma kien jaf ħadd mar il-Libja biex jitkellem ma' Gaddafi dwar ix-xiri tal-gass għal power station ta' Dellimara. Dan kollu sar fl-istess żmien li l-Gvern stess kien qed jiftaħar li x-xogħol biex il-power station tibda taħdem bil-heavy fuel oil kien għaddej b'ritmu maġġel. Dan il-fatt jikkonferma n-nuqqas ta' direzzjoni tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija kif ukoll kemm il-Partit Laburista kien korrett fl-oppożizzjoni tiegħu sa mill-bidu nett għall-użu tal-heavy fuel oil. Pajjiżna se jkollu jidħol fi spejjeż ġodda ta' miljuni ta' euro biex l-impjant tal-heavy fuel oil tal-BWSC ikun jista' jaħdem bil-gass. Sakemm isir dan 4 trakkijiet mimlija skart perikolus se jkunu qed jgħaddu kuljum ir-rotta li minn Marsa Xlokk twassal Birżebbuġa u li tinkludi lil Ħalaxa, iż-Żejtun, Ħaltarxin u l-Gudja.